Il-Qorti tal-Appell liberat żewġ sommijiet torok kif ġiet sospiża sentenza ta' priġunerija ta' 6 xhur. Dan wara li l-ġimgħa wara nofsinhar il-Qorti ddeċidiet li tbiddel sentenza ta' priġunerija lil dawn iż-żewġ sommijiet wara li matul ix-xahar li għadda kienu ġew separati minn uliedhom u ntbagħtu fil-ħabs ta' Kordin minħabba l-fatt li nqabdu jużaw passaporti folozz. L-omijiet żgħażagħ ta' 27 u 29 sena kienu ilhom jissiltu biex jingħaqdu ma' uliedhom ta' 2 u 4 snin għal dan l-aħħar xahar. Ma spjegaw li ħarbu minn pajjiżhom flimkien ma' uliedhom bilan li evitaw il-konsegwenzi ħorox fit-Turkija kawża ta' twemmin politiku tagħhom kif saħħu li jagħmlu parti mill-moviment li fl-2016 ipprova jwettaq kolb ta' stat fuq il-gvern ta' Erdogan. Għalaqstant l-imħallef Aron Buġeja ddeċida li jbiddel is-sentenza ta' priġunerija ta' 6 xhur għal waħda ta' sentejn sospiżi. L-imħallef iddeskriva il-każ bħala maltempata f'nofs temp sajfi u saħaq li hemm bżonn isir studju għal liema raġuni persuni onesti qed isibu l-ħtieġa li jsifru b'dokumenti folozz u insista wkoll li kull każ għandu ċirkostanzi tiegħu kif filwaqt li spjega li l-ewwel sentenza kienet waħda ġusta u stqarr li l-qorti ma tistax tagħlaq għajnejha għall-iżvilupp internazzjonali madwar il-pajjiż. Kif spjega li l-ġustizzja ugwali ma' kulħadd ma jfissirx li kulħadd jiġi trattat l-istess. In-nisa kienu rappreżentati mill-avukati difensuri Jason Grima u Gianluca Capitta.